Il-Gvern waqqaf il-proċess ta' relokazzjoni tal-immigranti f'Ħalfar iżda sostna li se jibqa' impenjat li jagħlaq iċ-ċentru miftuħ tal-Marsa. Stqarrija tal-Gvern tirremarka kif il-Gvern ra ir-reazzjoni tan-nies ta' Birżebbuġa li toħossu li se jintefa' piż sproporzjonat fuqhom jekk l-immigranti kollha jiġu trasferiti fiċ-ċentru ta' Ħalfar. Fl-aħħar ġimgħat fost il-komunità Marsija żdiedet tħassib minħabba żieda ta' reati u komportamenti xejn sbieħ fosthom minn immigranti f'din il-lokalità. Preżentament fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa hemm 160 ruħ u meta oriġinarjament sar magħruf li dawn se jiġu trasferiti fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar żdiet it-tħassib min-naħa ta' residenti ta' Birżebbuġa. Issa li l-karba min nies ta' Birżebbuġa tinstema' wkoll, il-Gvern saħaq li se jwaqqaf il-proċess li jingħalaq iċ-ċentru tal-Marsa sakemm tinstab soluzzjoni li ma titfax il-piż kollu fuq komunità waħda biss. Il-Gvern spjega wkoll li se jibqa' kommess li jżomm mal-manifest tiegħu hekk kif kien imwiegħed li jingħalaq iċ-ċentru miftuħ tal-Marsa.